Nilqawkom għal episodju ieħor ta' Molto Pop Podcast. Illum għandna leġenda, wieħed mill-aħjar, mhux wieħed mill-aħjar, naħseb fl-opinjoni tiegħi u ta' Dwayne. Huwa l-aħjar cosplayer f'Malta, suwas jekk intkom imdejqin u ma tasbuħ wiex hekk. Ejjew fight me. Fight Dwayne. Fight me, eżatt mhux il-għax dak pussy, insomma anke impussy ma it's okay. We'll find a way. Anyway, credits u ħanibdew għadna laqasna għadna minnu ma jista' tkunu tafu. Tlaqna intro. Mhux ħadkolna podcast, kulħadd għandu podcast, il-Butcher ta' wara għandu podcast. U mhuwiex podcast. Mela lura u nista' ngħidulkom minnu round of applause għal Chris Granke! Xanna, guys, all right? Mela, thank you ħafna l-għajt istadina tagħna. Obviously, jara minn il-fans ta' programs issa minna l-ħarġiex episodja minnija Just the Team. Nista' ġibu naqa guest u ġejna lura bil-kbir. Sek. U b'guest kbir, Guest kbir. Guest kbir, għawma, ta' għanna. Għagġaluni nistħi. Ma qabel ma nibdew ħan ingrazzjaw ħafna l-sponsors tagħna x'mingħajrhom mhux ma nistax nagħmlu għadi l-affarijiet. Kif qed taraw, naħseb qed taraw li għandna siġġijiet ġodda. Konna jenna neqirdu fuq is-siġġijiet għax Dwayne kisserhom natli tal-jumma. Le, toqgħodx tikdeb mhux jien kissirthom. Wieħed biss kissirti, l-oħrajn jinfaqgħu. L-oħrajn infaqgħu għax kienu ġa old, so l-trama ġust infaqgħu, guys. Imma għandna siġġijiet ġodda, vera mhuwiex. Imma they're good, they're comfy. They're comfy, so dik laqwa. Infatti ġibna erba, forġajna erba. Thank you lilkom. Mela, sponsors, dejjem ningrazzjaw il-Planet Console li huwa l-geek shop vera famuż li huwa Birkirkara fejn tista' tixtru Funko Pops, LPs, Statwi, Lorcana, anything. Ningrazzjaw is-Solo Cafe għal kafe li provdina dejjem biex nibqgħu hyper, speċjalment meta biex ngħidulkom il-programmet nirrekordja aħna fil-għaxija għal darba soltu dejjem filgħodu, so iktar għandi bżonn kafe wara ġurnata xogħol. Ningrazzjaw il-Feastables tal-ċikkolati li ma ġibtux miegħi għax ħallitu d-dar, imma il-Feastables il-ċikkolata ta' Mr. Beast it fil-fucking phone! Sorry! Sejt, alright. Nsejt namlu mute għal daqsek. Għala Marcus xed jagħmel tiegħu mute ukoll, letteralment. Basta jimbis. Tiegħi mute kien. Tiegħek mute kien, ma m'għamlux mute, għax jien għandi kien messaġġjat. Mela ningrazzjaw il-Feastables MT għal ċikkolata ta' Mr. Beast, these nuts u offertek tinsew tużaw promo code MoltoPop u biex tieħdu il-10% discount. Xizit, obviously, id-D-Case Factory għal mobile phone covers, aħna non-uffiċjali ta' MoltoPop, Dwayne Man. T.A. mi għacċaw, du mawsalx, nis. Darba jiġi ta' Dwayne. Forsi. U kol ningrazzjaw il-Patrick Prince li jamlinna il-printing, għanna t-shirts, għanna il-mugs. Il-phone cases. Dak D-Case Factory. Vera, sorry, ħadżbad. Patrick Prince li għamna il-printing għanna t-shirts u offertek. U ħajkonna il-merch tagħna qed naħmu fuqhom għandna d-designer għamel wieħed tal-ossja għal ta' Dwayne, mhux ħantukom preview għalissa, imma ħajkun hemm t-shirt ta' Dwayne. I'm actually quite jealous issa li mhux ħajkolli t-shirt Witchy. Ħajkun hemm Witch Dwayne. Witchy. At least ħajkun tal-biżaf, so jekk trid tibbilżaw it-tfal. It's actually a fun shirt. It's a fun shirt. It'd be cool. Fun. It's a fun shirt, guys. Come on. Yes. Kif inti Marcos? Għanna l-Marcos u kolla għek? Xanna, guys, nsejt il-patruni, xaħt nsijom ek? Toqodux tinkwetaw, mela, jek t-kixti tħawsuna €2 kull xar. Ħaltuna. Support jaw l-inna ovvjament u l-podcast għall-equipment u ovvjament u koll ndaħlu konf group chat exclusive fejn nistan tkellmu fuq geek u nerdy things. Appa edek. Emm il-link għawek. Anyway, issa ħnaddu għal il-legend Chris, aħna jenna najdu issa fidejk kollox, puntata fidejk, aħna saqsik question li ħatibdik in your adventure. Inti jafuk pala Deadpool, jafuk pala Mandalorian, jafuk pala Iron Man, il-king ta' 3D printing ta' cosplay ta' Malta. Għajdinna kif bdiet, għax inti splodejt fl-axħar sentej, Sena u nofs. Sentej ħana laqom dis-sena. End of this year nalaq sentej. Mela fimni, l-affari bdiet, jim dejjem jaffaxxinawni daw l-affarijiet. U dejjem kont it-target u l-goal tiegħi kienet li dak iż-żmien kont naf fi żmien Comic-Con su affarijiet hekk kont vera lura, dejjem għaġbuni. Ovvjament li kien ġara niftakar darba kien ixtrat li rigal innanna ta' Hulk statwa
Kienet għamilna pre-order, aħna dejjem għandek tradizzjoni, se jkollok 80 sena, x'tibqa' nanna tibqa' tixxilek ir-regal. U eżatt, kienet xi ħaġa u waslet l-istess ġurnata li kienet mietet. Fimt, ġifieri, u le naf għajmissa drajta, tipo, u minn hemm bdejt bil-collection. Mill-collection bdejt ninfittex dal-postijiet fejn morru li hemm law, u skoprejt Comic-Con, unżilt l-ewwel darba Comic-Con. Niftakar kont għadni fil-bidu li intqajt mal-Panzer, ġifieri kont nafu naqal airsoft li mmolaw konna mmur nisparaw flimkien. Tara in person il-Panzer. Tara Għandu vibe, għandu ora. Tara d-dellek, ġejlek, ġifieri. Le, u dejna mpallaw hekk u għaddejjin u dort ma' Comic-Con u fil-ħodu għattejt nixxi biċċa xi ħaġa, maskla xi ħaġa, jien bdejt nara YouTube xi jkun hemm ġo Comic-Cons. U għadd u l-erħila. 30 sena għamur noqt nikkompli Malti. U għek kienet iħsib. Unżilt hemm u dispjaċini li mal-bisċ. Mal-lew, kif tħaltu bdejt nara nies għaskont naf li jgħidulhom cosplayers, ġifieri, bil-kostumi, u għaddejjin, u hekk tipu. Senti ma kellekx idea fuq x'inhi cosplayer. Dejjem kienu joġbuni, dejjem kont nara fuq il-films il-backstages kif isiru l-kostumi tagħhom, speċjalment fuq Marvel, xi fuq Marvel iktar mixħud. Differenti, imma backstage, dak they're actually doing it for the role, imma kont ninteressa ruħi. Le, ma żomm, skont kif tara. Għax inti għandek, jiena meta kont nara ħajjin, ġas kont interessa ruħi il-metodu kif kienu jużaw. Eżempju, għal ċertu stanz, il-kostum ikun magħmul ċertu mod. Għal ċertu acting ikun ċertu mod ieħor. Ġifieri, mbagħad ovvjament cosplay daqsxejn mhux ngħidlek differenti, ma eżatt kif qed tgħid int waħda paid għal ċertu xena u l-oħra għandek holiday biha, ġifieri. Però still cosplay u għandek ġol kelma cosplay, hija costume u l-play għal acting, so you play the character, ġifieri tektja u iktar kemm tkun kapaċi tagħmilha aħjar dejjem iktar tkun tajjeb. Unżilt Comic-Con u minn dakinhar stess bdejt nara l-affarijiet u għadd le, Deadpool, irrit nagħmel xi ħaġa ta' Deadpool, jien Deadpool fan kbir tiegħu. Number 1 huwa dak tip ta' superhero li mhux Mr. Perfect. Fimt, jew dejjem the end of the movie, jiftaħ ix-xampanja, Deadpool dejjem chaos. Jagħmel xi jagħmel dejjem chaos, jiġri jagħmel l-affari, però dejjem straġi. U bdejt insaqsi. Lem, law, isma xi tagħmel xiex kif kon bdejt nara competitions u bdew jgħiduli li eżempju tkollok 80% crafting minnu, tista' tħitu hemm daw l-options u minn hemm niżilt id-dar ġifieri u bdejt nara l-affari kif inħadmet ta' Deadpool. U bdejna nordnaw il-materjal, fabrik, u asna Naħseb tħalna YouTube u offertek tutorials. YouTube biju, nidħol YouTube hobbu jsemmu li, ġifieri. Mux għal dak il-botta, ma vera, mux dik il-botta. Le, izmani, le, għara jena min semma offertek ta' YouTube jagħmel li jrid. I mean, jekk kim minn għalih li ħamuna meċi sente l-emkas li tgħallem kif tagħmel face shell, jekk irridu mur jagħmel omu. Sewwa YouTube għalhekk jagħtem. M'għandekx għalxi, jien nittallimt kollox u titgħallem min jara l-affarijiet il-edit u offertek, jien kollox everything YouTube. YouTube ġieli jkun hemm videos jgħidlek tu min iġġob u nagħmel ġimgħa. Nitkellem. Ġifieri mhux billi dan. 5 minute craft, ikun diżastru. YouTube ukoll kemm ħajolek huwa like il-base, imma ma tintaħsod il-way tiegħek. Ġifieri. U minn hemmhekk bdejna. U bdejna bil-printing, ġol printing, bdejna bil-face shell, għamilna rajnej tar-resin, daħna li VA foam u ħjata. Inti imma kellek 3D printer id-dar. Kenna wieħed żgħar. Kellek mxejta barra minn hawn ta' ġifieri. Ġa kellek għadek il-hobby tipprintija xi ħaġa. Kont qed nipprova naffeċ, fimt, imma ma kienx l-idea li kont ħanaffeċ għal dawn l-affarijiet. U mbagħad ovvjament bqajna telgħin waħda ġol oħra, mbagħad lestejna għal Deadpool. Kien lest viċin il-Christmas u għamilna l-promotion konna li din cinemas tal-Christmas holidays u għaffajten. U per esempio għamiltu tal-Christmas week. Isom raw kell-Eden, kif speċi Apple xi video jew xi ħaġa jew raw Comic-Con. Le, Eden, le Comic-Con jkun bla kostum. Ġifieri meta kellmuni ta' Eden Cinemas, l-ewwel darba kienu jafu l-Panzer, ġifieri kienu li jkunu hemmhekk u jew xatt għallom bismi ġifieri, x'bad they approached me fuq affarijiet hekk. Li tant kienet tajba li n-nies bdew jaħsbuh CGI. Ir-ritratt tal-Christmas bdew jaħsbuh tipo editing u qisu CGI, ġifieri
Kif qed taraw ħanitfgħu istampa tagħha. Ħanitfgħu x'imkien U mbagħad mill-leadin batu għalija l-ħwienet, kont immur hemm whole day u bdejt nidħol iktar fiha l-affarijiet. Niftakar kien hemm xi ġiex Kien hemm ħwienet, jiġifieri ummu nagħmel whole days hemmhekk nu ritratti man-nies, nimxi kummedja l-emmulaw u affarijiet. Għaddit is-sena, għaddit kollha, ġifieri kienet pjanata li next year nitla' biħal da, u ħareġ Mandalorian. Kif ħareġ Mandalorian, għaddar rid nagħmlu. Żgur, qatt minn hemm u minn hawn rid nagħmlu. U bdejna naħdmu fuq Mandalorian. L-istess minna 3D printing, iċ-ċess issa għaj, għasnax ma kienx hemm ġifieri affarijiet. Għamilna il-mantell eżempju xtrajnieħ mux ħansemmiħ u jenet ta' drapi ġifieri biex ma mux reklami. Xum għasna faddux miftuħ. Minnhom fallew. Drapi ġifieri u ħitna il-forum ta' web u kollox. Enitni ħafna tfajla li fejn tidħol ħjata fejn ħerjien tkompli ġifieri tirranġa mbagħad fejn kun hemm dawk it-top professional, batem il-kunjata. Kunjata għanda magna ta' ħjata li kif tismaħħa taħdem taħseb li ġeja World War I reġa. Le, ma dik normali, kunjati, jien niftakar Alla jafir l-nanna, il-xuħ dejjem jafu kollox. Nanti kienet taf, issa ommi taf, u speċi dejjem ġenerazzjoni dejjem. U kollok bżon xi kollok bżon, konet dejjem sibila. Materjal dejjem sibila, ġifieri minn kollox. Xiex xanka n-natifi fet għandhom ħafna lek materjalek, iżommu ħafna drappijiet differenti, qatt ma jarmuh ikollhom xi kollezzjoni kexxun mimli. Tidhom għandek dal-kulur speċifikant kollox. Minn ximkien issiba minn ximkien. Fil-fatt meta bdejt naħdem il-basket ta' Grogu kelli bżonn isa borza tal-patata ngħidilha xkora. Kella. Out of nowhere maħx minn fejġa, beda kella. Unbat bedejna ħitna l-basket ma Grogu unbat dak daħal daqxie iktar wara. Għax l-ewwel essejna l-Mandalorian kollu, bid-drapu, bit-3D print u l-velcros, dak jieħel eżempju, attachment kollu velcro, jgħed meħjut kollu. Unbat minn hemmhekk kelli il-helmet eżempju, il-helmet dik kienet il-helmet kienet tal-Hasbro, pero ranġajna x'kelli l-parts imkissim minn ġewwa. Fixjajtom jien, installajt fan ġofja u spray ovvjament kellu jinbidel kollox l-spray ma jaqbilx mal-kullu li kienet ħarġet bija dik ma kienx qabel mal-li kelli jien, so u jien kont fit il-kullu mux taħħa ma kienx tajjeb, so ħallat iż-żeba bot naħseb kell. Għax naħseb un bat titħon perfezzjonisti. Jien perfezzjonisti, ġifieri bekk jien il-kostumi tiegħi ftarom tgħid bħal speċi ibsa biex għamiltu. Ibsa biex għamiltu. One-to-one ikun. Jien nidħol dik il-mindset li jekk għamil xi ħaġa, rid nagħmilha sew. Imma nagħmel xejn jew tistenna next year. Ġifieri m'hemmx taġġel. Le, m'hemmx għaġla, jekk kun lest, l-importanti ovvjament jekk tara l-suits l-għamilt issa, għall-ewwel suits ukoll hemm qabża, imma wieħed ġejt out of nowhere u qed nitgħallem u nesperimenta u fl-istess ħin kelli daqqatit l-emmulaw ma tilkunjata u tfajla. Xorta ġifieri fej mux tħid kollox, ġifieri tgħid li isma' għamellem jew għamellaw jew di jaħdem hekk. Kont qed nitgħallem. Kienet learning curve tiela. U bdejna l-animatronics, daħħalna Grogu. Grogu eżempju kien life size statue ta' sideshow biex ikun kemm jista' jkun replika kif kien fil-film. One is to one, eżatt. U l-idea ġibta mill-Grogu żgħira u xi nsejt ikux ħasba nafx ismu kif tmisslu rasu dak in jiċċaqla u affarijiet. U rid dak l-effett, però kien żgħir wisq għal ġol basket għal mabniedem sħiħ. So kif rajt statwa life size dik kienet ġiet naħseb xi 550 l-statwa waħda. U but basically you destroyed it. Basically, eżatt. Kemm ajruni miġnun u kell ħabib tiegħi Etienne il-Jumbo għalli jekk tkisru, sillek idek. U batlu ritratti u l-video. L-idea u għedin. Le, batlu l-video, set nissegaħ, kien ħajt ħattak tal-qalb, miskinx da vera jħob, da statwa għalih etnejle. U kif installajt l-animatronics, serġajt għattejt bil-ġaketta u kollox baqaj ħares li għalli għax ma nafx li kiku ma da għalli impressionanti għalli sibtek ħat fotliħ. Għax ta' sajt, so dak ma vera high class collectibles, dak best of the best. Bixxar ġifiri, għabbijat għandu kollox, letteralment. Imma rritu jkun eżatt, kemm jista' jkun rritu jkun eżatt. Għamilni jom dawk it-nejluma u mbatlajna Comic Con last year u irbaħt sibt kont irbaħt bil-Mandalorian fuq il-Best Roaming Cosplay u il-ħat kont irbaħt b-Deadpool. Ġifiri kont ħat craft minn dak iż-żmien. Cosplay ma on stage.
Għax un-battri ta' mezzina show. Le, tlajt on stage, m'għandix idea x'inhu jiġri. Diska ma stajċ insib minn imkien, għax kollox, irid ikun kollu PG-13. Għax komu kon għandhom dak ir-regola, family thing. Eżatt, so Tamel sens To be fair, ħanajd li waħda ta' storja malaj, meta jina bil-darba għamilt cosplay. Jina għamilt Freddie Mercury. U l-aħjar, tlajt fuq l-stage. U għetna għamil We Will Rock You. U għabem update għax li We Will Rock You taf li ġili għajdu We Will it's PG-13. U bata din kan taħħajin u bda uħda Fuck you! Oops, sorry guys. Għabsu fuq il-għolla kemmu. Ejja. Nistanrijilkom, għamela ġejt it-tieni best skit. Jider li ma kollom l-ħaddik s-sena naħseb Roma. Le, I have an award you don't, you know. Le, you got fair enough. Fimni, meta tlajtin, apart li kienet PG-13, ksaħt, on stage, et nektija, et namelek, un batxin l-essit li skit, di vera kienet basic. Meta Deadpool beda jgħamil l-interview, beda jgħat l-X-Force. Okay, alright. U nisbaqaw ħarsu lejja, tipo, daqsek, xint meta tara Deadpool, tejda bnida ħajtla ma s-saqf ħajvinta xie kummedja, xaħġej, ma stajġ. U letteralment, omt u dort fuq diġa tludoq makarena u sfinta. Ħajti, asqat ma sfint. Meta nkun straight, mux fis-sakra, li ma nkun 13 sena fis-sakra. I have proof of this. You know, Chris Morna party mi lux da ħabibtana u xej, jien nisfenu l-oħrajn u kellna nġbduħ biex forsi jgħamil tnejjek u ħarab. U ħrabtilkom. Ma ndek ċans laħan nisfen. Ma tant kem marriċ naqaċċajt li tfajt makarena, ġbit min kienet jirreprezenta il-mark u għatlun t-tisfen miegħi. Ġiveri, u out of nowhere speċajna nisfnu, fuq u dim park nisa ħarsu lejk, ġiveri. Ballaħtom probably. Anka, jena naf li għaw video staħħa marriċ nħares lejom u Għax cringe bat nibdajt bil-mat xilla, xkien għaddej minn ġo moħħi. U kif dik id-diska ġadak ġo moħħak? Dik bis konta fil-zifna? Għax dik l-unika diska, meta jkolli għabtet niblaw f-sormi, għot nikkum midjabit. Għax kellek xin tot about it, riveri? Kienem le, just take, random ġid. Imma dik, eżempju, konna nafis binu konna zari, jenu hija. Ma tisma makarena, konna nitnejku jenu hija. Għagġi kontaf xaħġa. To be honest, kullħat ikollu dik id-diska f'moħħu, bizemijin meta nkun dejjem irid niblaw f-sormi, dejjem indoq Barbie Girl. Diskek Marcus, li meta tibbilaw f-sormuk. Diska li meta nibbilaw. Xej, Mandekx music taste, inti bro, mandekx music taste. No music taste. No music taste. Inti għandek waħda tibbilaw f-sormuk. Jena, onestament, laqas naf, jew fin ta' Travis Scott, għax just fin. It's quite it's quite an Eka song that's like okay. You shouldn't Macarena jinkelli u I'm Blue tiftakara. I'm Blue, alright, fine. Oh, speċajt nisfen, essaċ, diki. U mbagħad ovvjament inżilna fej judges, bdejna norruhom xi ħdim x'għamilt u x'mamilx, kelli l-videos, orenihom il-videos u affarijiet u kollox. U kont irbaħt il-craftsman biha. Alla. Dik ġifieri domt għaddej fuq Deadpool iġvex l-ewwel kelli ċessna għażajt, u mbagħad erġa' ftaħtu, ġejt daħħalti VA foam, għaw ma tantx issibi VA foam. VA foam x'inhu? Ifhimni, għaw Malta ma VA foam li ħassib. Jew yogamet, jew daw it-twapet ta' tfal. Alright, okay. Play BC ngħidilhom jienu. So, ma nasibx għadotti xi tfal qottam iżżar magħhom. Essax Deadpool hekk kien bit-twapet tal-ABC, ġifieri u ċess però mbagħad ġin joħxon wis. Jeżistu VA foam sheets u jkun jisu foam. U fl-istess ħin ta' barra propja l-foam tista' tixkatlaħ, tista' saħnu jieħu l-pożizzjoni, tista' qdu kif trid. Għaw Malta jibsa, taqadhom mhux ma taqadhom, ġifieri nexxirek minnaw, imma still jekk għandek VA foam 2 mm jew 3 mm ħataħdem mod, jekk għandek VA foam eżempju ta' tfal, ta' twapet, dak differenti. U ma ta' tfal. Ta' tfal kien. Kelli niftakar għawek kienet waħda t-naħa u l-ord n-naħa. Jallu xbiju xi ħaġa kien. Tista' għamil da DP. U mbagħad kont għamilt eżempju tal-ingwanti, dik kienet VA foam 2 mm mill-irqax, dawk issib, all right. Pero mill-ħoxni, ifimni, mux rari, ma nafx għaw Malta. Tista' ġibhom minn barra, ma? Tista' ġibhom minn barra, ma sakemm Peslin kienet minn taħt, meħjuta ġifi bidrab fuqha, ma kienx qed tinifajni. Fimt, mbagħad il-Mandalorian kelli l-printers.
Ġifieri ma għamiltux bl-VA fuq mbagħad, but libna fuq 3D printing. Differenti. Alright. U inti għatta għazil Deadpool għax karakter, fissa inti fan ta' Deadpool u kol, fissa ġili kontara l-films u l-comics u offertek, jew xaħġi, jew jessek mill-film. Mill-film battu iktar, għana jiddu għek, pero ġili rajt comics u nqalem u lawek ġili rajti, jew ġiviri, I mean, isma, Deadpool, em comic, joġobni ħafna, tipo, jurik il-karattru tijaw kemmu unpredictable. Fej Thanos ikun miegħu. Jispiċċaw jargumentaw. Jikkersjaħ for life ma Lady Death. Ma Lady Death, ispiċċa l-Lady Death jifqaħħielu. Xidri tkun aktar għammenek. U Deadpool ma famus pala karakter li no one can, per esempio, Taskmask, li huwa karakter li he can predict everything, every character is doing. Deadpool l-uniku wieħed li jista' jibbaħlu għax ma jistax jifhem xi l-ossit jagħmel. Għax moħħu żan enigma, għasu kun jaf għasu u stess ma jkun jaf xi tiġi kol dan, jagħmel li jagħmel. Li klikja ta' kien fuq. Waħda kif għamiltin fuq il-park ta' Comic Con. Għalhekk he has that fourth wall breaking ability. She's aware of himself, so that's why. Għasu stess ma jkun jaf xi kol xaqbat jgħid. Eżatt. Which is so nice. U li bispiċċa ma tgħidx vojtaġ. Eżatt. Normali di. Fil-verità kull film il-end cutscene kull dejjem ngħid daħ tkun xi ħaġa Deadpool-esque, like Deadpool-esque. Qatt ma tkun xi ħaġa for the next film, for example, Deadpool rated bil-force. Eżatt, bil-force dik tiegħu. Le, u rritna l-ek speċi, u kif bejtajt inti tħobb li tkun perfezzjonist. Infatti inti meta ħareġ Deadpool 3 mill-trailer, ndunajt li l-kostum kien differenti u batti bidlu ħuġvija. U l-iktar ħaġa li ħarqitni, apparti tgħix kemm dajt, l-iktar ħaġa li ħarqitni li nibda tkellem man nies, imma mela l-sjud bidlu ilu. U jinti po, Besterja, għanix nidej. Ovvjament, li s-sjud bidlu l-għal-min mandunax. Iktar red? Reds ġi iktar differenti. Għawek għandu l-iswed fej għatma kellu. Għamlu l daw tan-nofs li jisom rectangles, sewa, għandu il-padding tal-ġnubijiet bil-gold maħħom. Holsters mibdulin, ċinturin mibdul. Minn, eżempju, f'Deadpool 2 kellu 2 ċinturin. Insomma, bidlu kollox. Għandu Golden Eagles. Ma Golden Eagles wara ġabhom. Golden Eagles għandi. Għandi, ma jisparawx imma għandi. Pero minn Deadpool 1 għal 3, il-Golden Eagles dejjem kien hemm upgrade. Jekk tara l-ewwel Golden l-ewwel Desert Eagle li kellu fil-1 kien mod. U mbagħad fit-2 kellu l-piketini rejl qudiem. Fit-3 kien jgħid bil-piketini fuq isfelu kullim kienx. F'dejjem upgrade jgħu xorta. Għal ma jarafx dak id-dettal. Għax inti bat tidħol fit, dat ċekjaw. Le, inti ċekja kollu. Inti kieku onestament, kieku kellek kol pala job in real life, tista tkun pala prop master, għax il-prop masters jekk jagħmlu jiddu ħafna sieb props bażikament. U jekk xi ħadd like il-prop imurni jew kisser xaġa, dimmin għamela, dimmin mhux hekk suppost tkun, like tkun tidħol fina. Li fimni, illum il-ġurnata dat ngħidlek illum mhux qabel kif kontu hemm. Approach jawni kumpaniji, ġiviri, u suppost li kollu ija, u kollu xokej li għal-maħħom. Jien update, li għanitni ħafna li jien tattoo artist. So jien imdorri. Ex konsenajt, inti bdejt propja tattoo. Jien propja tattoo. L-arti dejjem kienet toġobni, ġiviri, minnem u minnaw. Studijajtu? Le, skola zero jien. So l-arti minnek kien kull dejjem inti ġisperġod. L-arti jien, kif għabbat nejlek, mux għax konna, ifimni, ma konniex xi familja miljonarji, ma konna nadduwa. Pero kont nipreferi, impenġi fuq karta. Nqasqas il-karta un qotna labbijom. Flok nilab bil-figures, jow bit-toys u għafajdek. Dejjem impinġi, u bab għajtila minnem. Uħriċt għal-tatus. L-imbab bqajna d-dejn impinġu, essaċ la fajt let namel bħalissa xorta. Main thing hija arti, ġofija. Għax li t-tikrea ċertu weathering, ċertu dettal, ċertu affarijiet stil, t-dizzeba u t-teknika kif ħataħdem. Impressionabli għax kollu self-taught, ġifiri, dak ħagġa li ħafna nisa u Malta u ma like fini fija, like għaw ħafna nisnaf li ma jafu xej skola, ma t-tarament t-tijom xaħġa u jiffittaw u għada s-sek jisiru professionals. Ismani, jien ek tiġetejt li naf għal-mot tal-kelma iktib li essay, ta' ma nafx kemm il-kelma, għajt li fit-tajt il-ħaneħel, daqsik. Imma jek tiġi tgħid li isma' Chris, dil-karozza, rrid nżarmaj, u namellek, pup. Faqqa waħda YouTube. Waħda YouTube. U ġat kun taf kollox nibżon tagħmel. Ma le l-iktar ħaġa li dejjem anka
illum ġurnata ġiri kelmuni cosplayers, li ktar ħaġa ngħidilhom the best lesson is failure. Jekk m'għandekx failure, m'intix ħad titgħallem. Ġifieri, u għax tibża tipprova, men. I mean, da m'intix qed tagħmel qed taħdem bil-kimiċi, ħad isplodi kull mem. Dak li VA phone provide zeba u bad provide ieħor. Teġi ġibi. Jekk ma ġiex tajba teġi tagħmilha. Ġifieri, minn hemm titjib. Once li titgħallem tikkorreġi d-difett tiegħek, minn hemm taqbad upgrade. Dik f'kollox, dik importanti. Eżempju, jien nieħu minni meta nieħu content li kont nara fil-bidu. Jekk tara l-bidu, content li kont nagħmel bidu nara anke il-kamera kien isu Nokia 3310, il-da kien hekk, sound ma kelli. Issa dejjem upgrade jew tara. Upgrade ja awtomatikament. Imma s-saġ dik għaxin dik tidħol rodda. Ġifieri, ovvjament minna rodda ma stax taħdem. Eżatt. Ġifieri ma stax. U palissa dek taħdem bħala tatwix? Naqas ħafna. Ħafna. Bqajt impinġi għax għandi 4 misħabi biex ma jbatunix nixxejjer u nħallihom nofs leħja. Ġifieri ma naqqas ħafna. Bħalissa kważi full time iktar jgħid fuq props u cosplay. It's quite interesting li minn hobby. Għassijim ma kont nistennija ġifieri jiena suppost ħajti kienet il-karrier tattoo artist after 11 years in Pinġi. Vera ma tkunx taf x'ġej u mhux ġej għalik għax inbidlet totalment. Ara kif tkun dik il-ġurnata, forsi dik il-ġurnata ddeċidejt jew waqfitlek il-karozza jew ma spiċċajx Comic-Con. Ara kemm tista' tkun tinbidel il-ħajja. Eżatt, le l-ħajja tinbidel. Jien naraħħa kull ġurnata, ġurnata dejjem għandek opportunitajiet. Issa jew tinjurhom, jew tippruvhom. Eżatt. Mhux qed ngħidlek li kienet easy jew irqad toqgħod popolari. Ma taħdimx, ġifieri għal-niftakar fej mort fej events b'xej ritratti qatt ma tlabtu sent il-ħadd, ġifieri I do it from my heart. M'għandekx lem law jew da. Imma mbagħad jiġri l-kelma tibda timxi. Isma' kellem il-dak għandu kustum sabi, jew kellem il-ieħor jew dak. Mbagħad bla marit baqgħet ġejja. Issa ġiet step by step wara xulxin, mhux ġast irqat qomt fil-ħodu, sirt, mux qed ngħidlek li nfamu, stax, jiena għalija, nħossni bnidem normali, ġifieri mhux qed ngħid li nxi. Ma l-puzzles, il-pieces kollha jaqgħu fl-imkien. Il-pieces ġew online, eżatt, u qed nara kif taqbad tgħid li jsal dik tiegħi għax tant kemm ġew online l-affarijiet u n-nies kollha tibda tismagħhom jitkien l-ossja proset jew kemm intek jew tajjeb jew impressjonanti. L-affarijiet mixin kif suppost jisek, ovvjament dejjem ħajkun hemm xi setbacks u mbarazz u x'nafim minn dek dejjem isibhom. Imma vera kienet qatt ma stennejniha. U daw tal-props u affarijiet ishom kif saru jafu bik taħseb? Tal-props kienu jafu bija number one dis-sena naħseb għażżis nofs Malta, nidher kullimkien. Ritratti fuq YouTube, ġifieri. Infatti tkun jiena x'għand YouTube Premium, għalhekk għax komondi YouTube Premium dak l-advert tal-Eden. Tal-Eden kien kollha imma darba mort għand sieħbi u qed dak Chris dak. Dak kien vera dak ix-xogħol li għamlu li tal-Eden tant kemm kien tajjeb, il-manager tagħhom għallhom kif inexxelek issib green screen tiegħu. Għallu dak Malti. Għatlu mux green screen. Le, ġifiri kien da. Essaċ tal-props int għajt ma bniedem li jaħdem f'daw l-affarijiet, konna ġol events u rani għamek bil-kustum. Ġifiri uġi saqsini u bdejt nispiega u kif naħdem u tipowek. Minni ġat nejdlek li ħammur u ħana għamel eżempju full suit ta' Gladiator jew xi ħaġa bumbu. Nagħmilha ta' mhux ma nagħmilix, imma tipo dejjem ħadd titgħallem għax inti mbagħad mid-dar għal ġo maħżen għal ċertu għodda tiġi differenti. Imma still mhux ħanqat qalbi. Żgur, wasalt fejn wasalt f'sena u nofs. Tipo u inti kellek esperjenza vera sabiħa dal-aħħar senta li klajt l-Ingilterra, qegħdin naraw l-Ingilterra dik kienet out of the blues, out of nowhere. Dik kelli invite mill-soċjetà tad-Disney u tad-Deadpool ten fuq. U ovvjament ma jgħidulekx li ħajkun hemm Ryan Reynolds u Hugh Jackman. So li kienet l-invite kienet can you come to the premiere. Premiere ġimgħa qabel bil-cosplay. Weapons ħallihom hawn. Ġifieri u battu tlajt xuq paqpum. Dik kienet jagħmel world tour u għamilt 1+1 għat li qed jagħmel world tour 99.9 hemm ċans li ħajkun hemm. Specialment li Dogpool u World's Britain's Ugliest Dog. Jekk ma jkunx fil-UK vera ħatkun. Eżatt, ġifieri. It's a missed opportunity, literalment. U ħanamlu ċara, anke kieku ma kienx hemm il-sorti hija sabiħa li jistidnu. Dogpool anke ħadd Dogpool. Eżatt. U tlajna ġifieri ħadd il-Nigel miegħi ġennintu ġifieri within 3 days tlajna l fuq li sim waħda ma stax nibbiża. So before se tlajnuna. U tfajla ma setax titla miegħek? Tfajla darba.
Imma għaxan s-detija u għax. Jow prefera Nigel. Titlamijak, naf ħatkun. Le, ħassajt nistramp, norqot fuq sodda ma Nigel, ġiveri. Ma Nigel, għaddaw. Efimni, titlem fuq li tukum, bat lajna għadna l-airport. Kollox u maħa. Ġiveri, le, tickets li kienu ħal ġejna bxej tal-event u għek, pero il-flight aħna. U għed l-għal l-sip, ma laj, l-irħas l-sip. Mux ovvja. Le, ma tfajla ma setax bħabba l-klip landi ma setax għan li għuħedom. Problema, ta' jkollok il-klip compet owner problema. Le, naf minni, jien nsifer jien tifla nsifru, jien kella tifla u l-mara. Family ma nistax ħabba l-kelba. Anka ħna l-istess. Ma tistaw sibu pet, tistaw sibu. Tista sibbet, imma mbagħad il-pezzites kif ngħidulhom Belgium ma l-inwas. Mux tijdi, jien klip landin u ma Marine Dogs, US Marine Dogs, so ma xtafx l-mumma, li fitxu narcotics, li fitxu search and rescue. Big stuff. Jisom German Shepherds ma jkunu inqas bħal daw li kienu sabu l-Bin-Laden u affaritek. Belgium ma l-inwas kienu, ġiveri, it's a military dog. So trid tkun So mux just ġej xat fil-jiet ma Pomeranian, ba ġej ma Belgium ma l-inwas. Għax iġennu, zgur. Klajt ma Nigel u ntaqajna mek, ġiviri, mbagġi mek, kena l-Q&A, ovvijament mill-bot, xejn mill-viċin, ġiviri, kien hemm grupp ta' nis li setaw morru fil-viċin li ikunu ma daw ikunu nis VIPs. Naħseb extra VIPs. Ħbib ta' ħbib, u ħbib. Aħna bħala cosplayers mill-bot, għax number one għandek motti, wicċek motti, ħat ma jaff minn int. Security tijaw. Security sħebi. Sħebi għal-għalla, ġivri kollom ġlekkiet, glocks għal minn kollox kellom naħseb fuqom. So, le, mux jizek għal securities li jgħonna u ta' Malta. Jgħaref l-għalmu l-ħeddar. Committed to the job. Għasek għallom, actually, like, xejmek, għas pepper spray, għallom, mek polizija bis għallom pepper spray. Għaw Malta. Għaw Malta, mek għallom. Għaw Malta. Min għaw famus biex jikollu security. Le, il-Prim Ministru. U da, ma mux Ben Kamil. Le, għallom. Le, imma essaċ ċeħedik. U ovvjament batrajna l-film, tawna il-ġizrajen, l-uffiċjali taħħom kej. Ġiveri. Dak il-ħart. Il-ħart, it-nej l-huma. Il-ħamra u s-safra, u taw l-film. U uffiċjali taħħom. Minti u koll il-premier mux il-full filmet. Jena rajna l-ewwel 45 minutes. Pero kif ġajt rajt il-film għaw Malta, fl-istess 45 minutes kien hemm scenes li kienu kattjati u ma rajnijomx l-Ingilterra. So ma spoilerkom il-film kollu bazzikament. Eżempju, xena fej Der Hulk rajnija, għallu inti tibda tara daw l-affarijiet jgħid l-ostja proze. Ma xena meta der Chris Evans ma derriċ l-Ingilterra. The good stuff. Ħallew premiers. Per eżempju Henry Cavill rajtuħ? Le. U koll. Dik qatawa fil-fat, dik daw ġibu l-Wolverine, su li lu qatawx. Qatawa dik. At the Chris Evans, did you expect l-għat l-għam fuq Deadpool that he was gonna save Flame One? Jien kelli small feeling. Għax kif, għax mux ħajjit Avengers Assemble, kelli feeling zaħil ħajjida, emmettu li they're not gonna do it. Għall-ewel, bdejt naħseb li ħajjit Avengers Assemble, bdejt ma messaġ kun Human Torch. Naf li ħadem ġo Fantastic Four, u Deadpool kellu ħajkollu x'jaqsam ma Fantastic Four, kont nafa dik l-affari, ma stennejtix, speċjalment un baxan għal-Flamon, xan għal-Flamon, batin ċabċab u ħatta mal-lew, tfajla, tipo, da mux Captain America, nesietu, ma dik taraħħom biex talaq liħalli. U fil-fat tamlu ekkem ma tafafex da l-omaġ to Fox, basicament Fox issa laqsek ma Fox, issa poli Marvel ma DC issa. Għasan ġen saqsik naqqa fuq tal-UK, sorry. Għaw sabiħ. Għat juhdina foto għanidu. Thank you, Marcus. Thank you, Marcus, for the photo op. Mela, u fatti, di tajin stajb, le mek ħadu l-ek xie tratti, ħadu l-ek xie tratti, forsi wieħed jew tnej. Xie wieħed. Saqsin Nigel, mux għed niblafja, u tista torjom il-ritratti jek li tant kem ħat ritratti. Għala, għaw Malta kon ġadrajt għal-affari, ma ta' mort il-karnivan, iftakar bi sitta Deadpool, għamil t-satej u tlaqt l-eddax, ma flaħx, ma ta' unix ċans n-nis. Duruk. Daruni, letterament fej Burger King ma sajx nitċaqla. U l-Ingilterra, l-ammont ta' nis li kien hemm jieħdu ritratti, xinkont jisda morna ħadna selfie. Jien u Nigel, fuq il-red carpet, bil-backdrop warajna, u ħadna selfie. Għax cool, tajte. U Nigel neħħal mobile check jek, u meċa l-qoddim, u jisa tantet nirranġa l-maskla biex nara fejħan imxi.
U n-nies ħasbu li qed nieħu parti mill-event u qed naħdem qed nieħu selfies man-nies. U f'daqqa waħda kwa tinġabar ġol main entrance qed jistenna li biex jieħu ritratti miegħi. U kien hemm mara tal-taħdem hemmhekk bdiet teħdulhom il-mobile, teħdulhom ir-ritratti u jien nieħu ritratti ma nafx minn huma dan nies u kollha proset u how nice u very good u affarijiet u kollha marru alla jpoġġu qabli biex jaraw il-premjer jien qed nimwaħħal hemm isfel. Illa kemm minn nifkidewmu. Għamilt naħseb għamilna around 15 minutes straight, nieħu ritratti. Nigel kellu l-birra fidu saħanlu. Kienet jistennini jekk bil-maggiet fuq tax fil-video dort leħom il-tluk taħt l-jiet. X'idna għamil? Ma stax ninqala minn hawn. U bil-masta tħalt hemmhekk il-premjew jew bil-maskla. L-ewwel għaddejt minn ġo Magna. Metal Detector. Naħseb Metal Detector. Naħseb ma ma kienet għaxej stramba di, jisa mux tas-soltu nejdej, sew forsi xen fuq. Umbat kif għaddejt minn ġolda reġa mill-li bil... Dik il-taddejom. ħarġ li l-pistoli, mux il-pistoli, il-pistoli ma tal-għetomx, il-pouches ġanni niftaħom biex jarek fihom xaħġa u kelli nżal maskla. Umbat, all right, clear, tħalt, u ġajt il-bist il-maskla, umbat you're good to go. Ma security mux wieħed, ġiviri nejdlek, apparti da mux għednej security sta Ryan Reynolds. Security tal-event. Ġifiri, dak il-tip naħseb kien hemm around 30-25, żgur. Fej dil-ostja magna. So mux security ta' Magna. Ġifiri, jekk inti għaddejjek u għandek xi kummedja moħbija u darawek ma raħkix, liħor taħares lejk. Biex jara, li ħassejtni awkward u stramp, egu taħares lejk u liħor imissi. Jien per nitla xogħol nitla l-Ingilterra nitla l-book fairs. Anka book fairs, taf kemm kull ma nagħmel jien, inkun ġol event għax nkun il-big fair, u noħroġ kemm noħroġ per eżempju siħbi jkun marriħu sigaret, kemm noħroġ miegħu, like literally 2 minutes, meta nerġa' nitlu, jerġa' jiċċekkja kollox mill niftaħlu l-basket kollox il-security tagħhom huwa u rani daħilex, like basically jarak ħileġ, jarak li qiegħed hemmhekk u jarak li jerġa' dieħel u xorta jerġa' jiċċekkjak. Dak probably protokoll ma bil-forsi kellek ma jiċċekkjawx, għandek fire ma jiċċekkjawx, so bil-forsi jiċċekkjaw. U ma tnejlek kienet tal-ġen men, u rritnejlek, l-ammont ta' ritratti laħattem kienet wis, ġifiri, kien hemm cosplay sort ta' Deadpool, però kellhom l-suit il-tattu. Ma kienx ta' tri, għaxin ta' tri kienet kull ma kien hemm naqalik d'images u kull ma kien hemm just trailer. So nbistlek. So jien ġol Ingilterra u koll jkontlu nkawet bil-kostum ta' tri, għax jiena dak tipo I risked it, kelmuni kienu tal-idin, jekkux biħsibni nagħmel li tri, għattilhom kuħat qed jibatli, fors ħajkolli nagħmela l-affari. Kelli leak images tiegħu, kelli l-safej nabdejna naraw li bdew tellaw online, u mbagħad minn hemmhekk kif ħareġ trailer complete għaddej fuqha. Ġifieri kon ġanaf in-naqa petens li minn għaxan Reynolds dejjem jillikja. Dejjem, jgħid li mhux huma u jkun. Tattika tajba. Pal meta l-ewwel trailer mhux jinħrixta, imma mhux ħajt mhux jinħrixta laqqas. Ġifieri, u minn fuq trailer għamiltu, u kont l-unika wieħed hemm fuq bl-issue ta' Deadpool 3. Hija kollha kienu eżempju Deadpool 1, Deadpool 2, jew Deadpool bil-flok tal-X-Force, kollha kienu cosplayers dan. Mbagħad kien hemm eżempju Cyclops, Wolverine, kien hemm players ġiviri. Mux just Deadpool? Just ma kienux bħal tal-film, just films before. Film, eżempju, kien hemm eżempju Wolverine bis-suit kienet safra u blu ma comical. Kien tal-animated version. Għalek li mbagħad ħasbuni li qed naħdem ġol event. Għax tant jiena tiegħi kienet ta' 3. So nies kif bdew jaraw bdew bħal speċi uffiċjali. Għandu x'jaqsam mal-grupp forsi jew da. Jien dak letteralment għamiltu nħares lej trailers għal miljoni darba slow motion. Unu screenshots kollox imċajpar. Mal-estejtu, premier tlajt bihem fuq u bat premjera u Malta, mill-ġimma sħiħa ġviku ħadġida. Fil-fat minn ġi, eżempju, l-erba kien, minn ġi Wednesday, sa Sunday kien ġa mibdu il-kostum. Għax Wednesday kien jiet laħħalluk minn fuq il-trailers u Sunday kon ġamilt il-claw marks, kon ġamilt il-dettal, il-dettalli kolla ma stajx naqbad għax ma kienu ċari ritratti, ma miltomx. Ma li rajt il-film. Kif rajt il-film, sa Sunday kienu ġa kważi nofsri, u għadni għaddej sissa bid-dettalli. Għanzi tiftakar minna, xin jek dara kif konta, s-fistil ma tuħol il-tot. Il-film, għala meta rajniħ fil-midnight, ma tajx kaz, ġas rajt il-film uħad buzz. Imma bada ġajt rajtu, kull ġurnata li kontem. Ġivi għamit 5 days, rajtu 5 sijim. Fil-għaxija l-axar wieħed nidħol. Aw Malta, niftakar kien rajtek kemm il-darba. Għaxina l-film kont l-darbit, so niftakar għajt u mhux qed nara l-istorja, għana ġanafa ġast qed nara d-dettalji biex nieħu l-idea sew.
Ġifieri. U fil-verta storja Deadpool, we all know, mux għall-istoria, ma nax istoria inqa basic, imma Il-fan. the fun of Deadpool is just Deadpool. U minn hemm mbagħad għadni sal-lum jiġifieri x'issa dejjem ħarġin l-updates ritratti ħorġu ċari, jekk tittex Google eżempju, llum ħassib ħafna ritratti ċari, għad upgrade kollox. U għad il-cosplayers għamlu l-istess ħaġa. Eżatt, They have their versions. ħafna affarijiet. U xor s-saqsik, issa, per esempio, kif mor tajb il-kon ma konu għek, issa hemm cosplay ta' barra dik għatma mort issa. Le, competition barra għatma mort. Nixtieq nitla Bajmen l-estiħ. Birmingham? Mux Birmingham, Bajmen. Xettis. Nċettis, roba. Xettis xobsih. Bajmen fejn hija? Iron Man. Iron, mux Iron, għax jek tajt Iron jajruk il-nis, għax jenek jamlu li. Bayern Man minnu Bayern Man. Le, xibtu post. Birmingham, għalek dejt najt Bayern. Le, Birmingham jaw kod d-daħsa. Iwa, cosplay. u l-ixju li ritnar kif ħantallaw fuq. Pero, Bagalja, Bagalja, hux. Suppost kollu jkun les dis-sena. Pero ħanu bieċa kem jena fit. Mela, l-ewel għamilt min jiftakarni jew min jaf jew min jiffollow jana TikTok jew hekk, għamilt l-ewel Iron Man li ġi goff. U ma ġobnix. Kwa jellint miex num bla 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 ma interessanix. Tlu ma ġobnix, armi, daqsek. Erġa' bdejt it-tieni siju. Sanna, armejta s-sut. Armejta. Vera. Ex nambija? Alla għabibbo ġo fija x'nambija. Jekk kienet nanotek kif jħaxrex temmis nidu Hulk. Ma t-baster. Ja xaħat anka jamna pa display, illa. Armi. Daqsek li raġuna. Le, unbat għamilt it-tini wahda. It-tini wahda ġibta accurate kem jista' jkun il-Mark 85, pero tant kem kienet accurate li bil-kem stajt niċċaqla ġo fija. U rrit suit bulky accurate, ma ma nidirx daqsek isni Hulkbuster u Mortal Mark 3, so it-tilet suit ta' jemmen. Lesta kolla. Tini wahda armejta u koll. Tini wahda dan sieħbi. Le, tini wahda ħada sieħbi. Għallin. Le, tini wahda tajt għal sieħbi ħabib tijek biex veri. U jena jek jessa statue. Eda jessa. Kienna l-studio tana. Issek. ħanara kif ħanibqa fuq liju. Mbagħad jekk dak nitkellmu. Nitkellmu għalli. Li apparti da, imma ġejt għamilt it-tielet suit. So, qed nitkellmu around 3000 hours printing. Just printing. La sending, la zeba, la electronics, xej. Issa, l-estate il-Mark 3, just lest, physical print. Kif qed nimxi ġo fiħu, għadni miexi fiha u niffitja. Għana electronics lesti, ma fadalli dari u l-fleps ta' siqi. Issa qed minn dak iż-żmien li ġifieri li bdejtu sissa, skoprejt b'ħafna materjali bħal flexible PLA, ġifieri u qed naħsibha nerġax nibda l-Iron Man mill-bidu il-Mark 3 u nagħmillu mit-torzo l-isfel kollu rubber. Għaxin niftakar konnet nitkellmu miegħek il-permit ta' Deadpool stess u bdejt tgħid li jrid nibda naħdem bil-3D printing naqa' iktar rubbery. Ħabba l-guns għax bdew immissuhomlok u bdew kważi jkissruhomlok. L-iskabar dik ta' xkont jidħol biex jieħu it-tratek idaħħal idu u jolqot ilek. Kemm għandek issa list mill-sut li qed tagħmel palissa, kemm hu lest? Diamond kollu. Ekkol, ġivat tibdeħ mill-bidu ta' Yes. So, għarajta. Jow nofsu. ħajna xħan għamlu mela. M'għandniex bżonn. Dak is-sut li jekk mhux. Ekk inkun ħanarmih, ngħidlek ħudu. Tajjeb taraġel. Tajjeb. Għajdlu. M'għandniex spazju fejn ħan nitfgħu ħaġa. Emmek joqgħod warex li żgur. Emmek joqgħod warex. Le, ġifi, sissa ħanajdu hekk. Jaff inżomm l-upper body. Imma il-joints, fejn il-joints u mit-torzo biex nkun stan iċċaqla u siqi, jiġu kasti dol in rubber. Nixtieq napologize għal Dwayne għax ikun ammil reġa. X'għandu x'jaqsam? U l-esmani, to be honest, jiena għalija, jekk jatem barat żejjed, jekk għandi ħollet, so m'għandix nambieħ. Le, jiena għax arti, memżu għalf ħattarmieħ, men dak arti minn nefkem ħaxxol fuq minn nefkem ħadd għalek, għalfej għandu jintrema, laqas displayed somewhere like where it can be shown to the world. U basta kan ngħidu damlu, Chris, nibqgħu ngħidu ukoll, vera, ma nafx għalfejn, vera ma nafsibx kultantanti, Madonna. Oh, ximkien nitfawx, Ximkien ma nitfawx. Zomna, ħudu break, qabel tħaltu fija. Għadni ma bdejtux. It's just the idea. For the record, Inti fimdaħazi. Le, jienet nejdek, jek ħatarmiħ. Jek nkun ħanarmiħ, don't worry. Nċempillek, ċempillek, ħanaqdek mal-lew. L-idea jekki, għax I want to make the perfect suit, u ġo suit għajme ma tanċ t-ċaqla sew. U ma zanaj, nasib għandek bżon xie erba bagalji biex jittellaw da. Dik li z-zomni, kif ħanitlan barra,
Erba bagalli żgur. Le, anke ktar U naħseb. naħseb, għax inti mhux ħadd titfgħu mal-ħwejjeġ u hekk. Le, jo. Mara jekk ikun raber. Iwa. Għax ta' Deadpool, waħda Deadpool. Ma jemmena għallax. Le, naf, ma għax forse il-pieces ma jinqalawx minn dak għandek ħafna. Jinqalaw, mek għandek il-koxxa fija daqsek. Le. Allura, biex tieħu l-esperjenza jew tajt għamilta, ma titlax ta' Deadpool forsi barra minn Malta x'tajt. Nista, għaddit li mir-rasi li tlab ta' Deadpool, ġifiri. U naħseb iktar komda jekk nitlab ta' Deadpool. Pero tant kemm issa nqalaw affarijiet mill-premier sissa u kemm tħalt ġo opportunitajiet u ġo affarijiet li isa just let naqa Għal-fan. backstage pero kieku ikolli nitla ma' grupp u sħabi jew jekk jgħidu isma' tla' intella l-Deadpool u we go there. Żgur. Just for fun. Just for fun. Għax essax il-verità jiena di meta għamilta I did it for me. Ġifieri jien just dejjem irraġunajt kif dejjem għatlek jew sew jew xejn. Mla għal-fejm, la daw ġew kollha u ħidhom wara xulxin. Ġifieri normali, I worked my ass off fuq kollox, jek dik tiġijek għamilta hekk. Memx bat, memx skużi, jew u iwa, dik ma teżistix. U pala cosplay competitions, u kol tħal Playcon. Playcon, ara, Playcon asnaf kien xem 30 people, kienu tikum ma xkem kienu. Playcon ġejt second kont overall. Which is very good. For an up and coming, someone għatmaw mal. Fil-fat, dik waħda mill-issues li kienet inqalat li ġo Playcon li peress li ħadd ma jafni. Tipo, they don't know me waffariet hekk. They thought that the suit was bought. Or I cheated, or I mean, jena xorta, from my part inti diktim la formula, fil-formula battilom kollox, videos, kollox kien hemm ġifieri l-spray li użajna l-laker clear coat li użajt, biex ġibt il-clear coat tal-Mandalorian, tista' tmur tixxi any bot. Clear coat mhux ħajġi bħal ma ġibtu jien. Playcon tħal bil-Mandalorian, mhux Deadpool. Playcon Mandalorian tħal. Għax wara ċamata, mhux ċamata, I mean wara l-kisra b'Deadpool, fimt, kif rajt li Playcon kienet l-istess PG, mhux ħan irriskja. Żgur alla mhux ħan irriskja. U wara dak l-evidence kollu, tajtom xorta qalu lek li ċit jgħid, x'kien ir-raġun? Mhux li as such ħanejdok, I mean it was too good. Dik ir-raġun tagħhom. Mhux kif taqbad, it was too good to be true. I mean għax inti tara bniedem li out of nowhere ġib xi ħaġa bil-bajt li tgħid kif jista' jkun. Ma jistax ikun. All right, jien ma nagħti tort il-ħadd, id-dubju jidħol hemmhekk. At the end, daw judges. So jekk kollox ħajgħaddi ħammorru mhumiex judges. Le, trid tkun. Ġifieri. Però from my side jiena bat id-dettalji kollha u bat kollox. Ġifieri ma kellix x'naħbi offert. Anzi, saqsewni kienu nżajt il-helmet, bew jiċċekkjaw ġewwa, femtom eżax kien hemm, il-fanit tal-computer li użajt. Waqt il-competition neżaw kif lessejna mill-competition, asna. Jamlu l interview minn għalija. Le, ġiet it-fajla kienet għalt li qed ifittxuk il-judges. Kienu għadhom fail stage. U mort hemmhekk u għattilhom ejli bħal speċi ġara. U bdew jaraqlu lek ix bot l-affari u made għamiltajn. Tal-għalet, hija 3D print. T-tnejlek bħal mattilkom. 3D print. T-ġiviri unżajt il-helmet u rejtom li kienet bil-padding li għamilt dik kienet minn tal-Hasbro użajt il-parts fuqa, pero z-zeba sprenjajta jien. Ġifiri bħala clear coat, bħala finish, metallic paint, u kollox jien għamilt. Ġifiri dik, it was made, it was made the way you spray a car. Ġifiri b'laffajt tal-hardner, mux ġas ħat tixit bot zeba man ta' zeba, tisprenja u jħammorru. Ġifiri fija minn 300 sa 3000 sandpapers dik xkatlar fija. Unbat polish biex toħroġ dik l-smooth surface. Ġifiri, pero tant kem kienet tajba l-spray u kollox, li apparentment mux memnunix, għajmiex unbat forsi jista' jkun li bek ġejt second. Fim, għax jgħidlek mela alright, kena dubji jew affarijiet stil dana. Imma mux għalija mux l-ewwel darba u laqas għal-aħħar darba li meta intaqma xi ħadd jgħidli għala da għamiltu jint, kif jista' jkun? Ma dik dejjem. Mux għax nagħmilhom tajbin, kulħadd kapaċi. Alright, skont kemm int kapaċi temmen fik innifsek. Daw il-prop masters li jaħdmu l-films, ħadd minnhom ma twielet għalleċ bis-silikon fidu, jew fimt, kemm int willing li titgħallem u kemm ħadd investi fik innifsek. Issek ħadd tara bot silikon, eżempju, li swa €80, ħadd titqammel. Jiena €80 ġi xtrajthom silikon u armejtu. Imma tipprova, bekk inġibhom imbagħad l-affarijiet hekk. Anka li issa bidu net kont saqsajtek kemm kellek 3D printer wieħed. Issa kemm għandek 3D printers?
Sitta. Hemm sitta żgur. Hemm Hemm sitta żgur. U hemm tnej oħra resin Għadu għandek l-oriġinali printer U baqa xek nostalġa jitfok. Nostalġa pedestalek, le. Għasem fejn dur. Letteralment, għax mbagħad li ġara bdew Isaqsun biex namillom il-props in-nies, u nsaqsun jek, u spiċajt id-dar, kullum kien props ta' nies. Di rrit nsaqsik, speċi għalmenu minna di li nistanajt, speċi il-Chris fattet jagħmel li xaġa t-tifla, xi tifla l-ewwel darba Playcon u Comic-Con ħatidħol ħati uħsem cosplay. Ma nafx jek suppost ngħidex, għalt li biex ma ngħid il-ħadd. It-tifla ma tarax il-podcast. It-tifla ma tarax il-podcast, it's okay. Anyway, ħatidħol l-ewwel darba cosplay u il-costume strata u għaffartek, imma bad ridna istaff, għax istaff ma ġiex mija għalkot. U mal-ewel għattu naf minni għabbat il-Chris. U daħħaltek. Bħalissa. Għax bib taħbib, bro. Tant kemm inqbat. Kif bdejt ngħid, li titgħallem mill-esperjenza, tant kemm inqbat b'xogħol blura, li mhux nlaħħaq. Letteralment ma nistax nlaħħaq minn bnies, għandi nies mhux binnek qed ngħidlek, naħseb ilhom around 7 months jistennew. Mhux ċajta. Mela biex nagħmlu ċajjin saqsejtu 10 xurilu people. So, inti għad minnhom kont ġi. 10 xurilu saqsejtu. Le, metti tiegħek insertajt kien hemm ġa sprinter iffitjat għal tiegħek, fim, eżempju qed naħdem fuq Goku life size. All right. Life size. Fucking 2 meters. Arba saqsik trid il-Goku. 2 meters ħaġa. Inni naħseb inni ħana laqsena fuq. Okay. Kien fih enormi wis xol. Wis. Plus. Għal xaħadda ma jaw. Għannis. Plus li għaw Malta, il-sajf ma jenx. Għal dawk il-power cuts li kienaw, il-filament jien il-printi għajt, jek kienem 16 hour print, għarrimi. Ma sax kompli. Ma sax kompli. Ma komplix. Jek għata d-dawl, u tuħaq tiksaħ il-bed, il-print inqala. Allura jek id-dawl ġi wara satejt li il-print għalija għarmita. Sazib bħal da Goku, half chest tijaw, 11 days straight printing. So dak il-materjal kollu fil-ħala. Ma dak tista' tagħmel teġdu zaħ il-filamenti jew xi ħaġa. Tarmih da. Tarmih. Se tagħmel imma tista' għaxaw minn li jaqbad l-scraps jimmelt jaħħom jista' ma taqbdu xogħol imma taqbdu xogħol. Ma tnix pen 1950 sta. Armi u suq. Domblu filament, 20 euro tixxi ġifieri. Laqas ħaq ix-xogħol nasab biex tiddewbu tagħmel. U fejn ħaddewbu ġo kuker un bad. Tispiċċa taħxi kuker. U tiġi folja għal 20 euro. Lew, fih il-xogħol eżempju, bil-powercast ma jgħinux. Ġifieri hemm ħafna affarijiet. Però next year ħatkun differenti. Dis-sena ħanalaq kollox, next year ħanillonċja proġett qed naħdem exclusive għajdin exclusive. Ġifieri ġast xi ħaġa maħduma Malta, li ħatkun l-istess 1-to-1 ta' film. Fil-fatt laqas biss rajt darba għaset nara kif tista' tagħmel ċertu affarijiet, tħalt fuq il-movie set, tħalt fuq il-dik tagħhom u rajt kif krejawha huma. Jekk huma krejawha hekk, jien ħanikreja bħalhom. Ġifieri hemm xemm jekk uża dal-materjal, dak il-materjal ħanġib. Qasek ninsifer u muniġibu jien bil-pass. So żgur 1-to-1. It's gonna be 1-to-1 bil-fors mhux kantunieri u ħajkun l-uniku oġġett li next year ħatkun di waħda minnhom. Ma sax ngħid sewa, ma waħda minnhom ħatkun għan-nies diġà li għandi bniedem għaliha. Mhux għalik ġifieri darba. Le, mhux għalija d-darba. Naħseb wara dil-Comic-Con ma nafx nibqax nivvinta cosplays. Ġifieri missa naraw, mhux qed ngħid ma ħanoqgħod nara relax għax ma jistax ikun jiena bħalissa qed ngħix 24/7 cosplay. Kif inqum nibda naqla l-prints, nibda nħallat iż-żeba, nibda nwaħħal nisprenja whole day sassija satejt li ta' fil-ħodu dejjem għaddej. Next year tkun easy. Next year ħatkun iffukata fuq ġiex oġġetti, daw li ħanagħmel. U f'dik is-sena jekk dak li jkun jixxi xi ħaġa minn għandi, dawk jiġi oġġetti biss. Issa jekk ngħidlek ħanagħmel eżempju mod ta' kelma ilma, tiġix tgħidli rid sparkling water. Dak l-ilma. Għax mhux ħanaċċettaħ. Mhux rid nitkessaħ, però mhux qed inlaħħaq. So nippreferi bniedem flok ngħidlu jew jispiċċa joqgħod jistenna u qasjaf meta ġej l-oġġett nippreferi ngħidlu isma' għalissa le. Għandi da. If you want this, I'm happy to make it for you. Mux imma. Pad wienez, Eżatt. Jgħidlek ma tmux għan tal-Fiat, għajdlom li. Ma tmux għan tal-Fiat, għajdlu rit Lamborghini. Fijek tit-Fiat, tit-mont tal-Fiat. So next year ħaniprofa dik il-way. Għax dil-way li għamil dis-sena għamilt minn kollox. From ġifiri statwi,
props, kostumi, minn kollox. Għax inti vera like jek ċaħat għandu bżonna jgħu għandu ma l-għu taqbat mortin. ħafna minnom, anzi, tant kemm mux nlaħħab bħalissa jġej isma' Chris iriddi. Ħanejdlek kif tagħmilha għamil inti. U ngħidlek kif jiġifieri tagħmilha. Cosplayers ġew min ġie saqsini dejjem jgħintu, jien qatt ma kelli crashes ma ħadd minnhom, jiġifieri min talabni l-għajnuna tajtielu, min ma talabniex l-għajnuna, problema tiegħu mhux tiegħi. U komunità kif inhi Malta? Komunità ħanejdu kif inhi ġdid ġo fiha. Hemm ħafna gruppi. Hemm klikki. Hemm klikki ħassib. Klikki ħassib. Bħal meta konna fi żmien in-90s nitilgħu il-belt. Fimt ma ssib il-rockers, limos, fimt gangsters. Ħassib dawk il-klikk. U saw differenti, ma jiġu ħafna differenti. U għasbux Marcus Stage. Pero li naf ftit minnhom, jiġifieri naħseb fil-grupp li qed fih jien eżempju naħseb hemm around 1700 cosplayers. Mhux Maltin. Maltin kollha ma nafx hemmx barranin, però grupp members hemm around 1700 ma nafx. Le, u Malta kbir, ta' u Malta saret dawk. Minn dawk forsi naf around 15. Personally, naf. Un batem minnom li jintaqajna ħadna ritratti u ġast kienu hemm, pero għat ma rajtom eġġajt minn dak iż-żmien. Un bat forsi raħħom f'xi event. Ifhem naħseb bħala komunità kibret, tikber. Rajt ħaġa differenti li kemm minn il-cosplay bit 3D printing minn dak iż-żmien bil-Mandalorian naħseb dis-sena ħajkun hawn iktar kostumi magħmulin bit 3D print. Alright. So, mux qed ngħidlek li you inspired people. Ma jista' jkun you did inspire people. I mean, if I inspire, aħjar. At the end, jiena dejjem kelli two main objects jien f'daw l-affarijiet li number one mhux biex insir senjur. Sewa dik qasqat għax Perfett ngħidlek, kieku qed insir senjur tiġi saqsini xi ħaġa mhux ħanejdlek isma' ħdem hekk jew ranġa hemm jew użata. Jew is-segreti għalik. Eżatt, u nagħlaq ħallek le. Fimt, jiġifieri. Tħallasni biex jien kienet one hawn Malta hawn mentalità. Għax dak, ma dak barra minn Malta, ma dak għax barra minn Malta, għaw Malta u mentalità, għana maħnax kapaċi. Meta għaw Malta kapaċi f'ħafna affarijiet ma' barra, kemm fil-kwarta mil, eżempju konna fil-kwarta mil, u jien kienet il-goal tiegħi waħda minnhom li la kapaċi jagħmlu Amerikan, kapaċi jagħmlu Malti. Issa, jekk ħad toqgħod iddur mal-lewżem tix ħad għamlu, imma jekk ħad titfara sekemm u taħdem, so if I inspire cosplayers li jagħmlu 3D printing iktar daħlu fiha, u kien hemm min eżempju għamel printing u għajntu, għatlu sma melek, jew għamelek, fim, ġiveri, mux problema, anzi aħjar. Happy li ngħid isek, mux għamilt ċaqliqa, imma n-nies tipo, isma, it's time for an update, it's time for an upgrade. Li imbagħad jibdew ċertu minn ġo fih il-bniedem jgħidlek, ostjen kapaċi nagħmel di, hawn għandna nis kapaċi, ħafna kapaċi, ġast joqogħdu lura dik is-soltu ħaġa. Jossib xi erba' li dejjem waqgħu klura li dik nixbal. Jiena ma naqbilx magħha, jiena kull min forsi jara dal-podcast jew affarijiet hekk, jew cosplayer, jekk parir ma jdoqlokx ħares lejhom dirett. Jekk parir tiegħu ma jdoqlok, jekk jiġġat jgħidlek ismit m'intix kapaċi, jkun għaf li minn hawn 60-70 sena oħra dak il-bniedem ikun taħt l-art. U l-parir tiegħu jkun miegħu. U inti jkun dispjaċik li ma miltix. Sawa, so prova u toqgħod qalbek minn xejn. Għamil sekemm mhux ħadd tesperimenta bid-dynamite u bis-force, ma għandekx trouble. Eżatt. U anke bid-dynamite jekk trid tmur naqaf qalqa wieħeda le so. Le, tippruvaw iġdik. Le, l-verità, tipo taqtax qalbek minn għax jiena niftakar meta kont fil-bidu li bdejt f'dawn l-affarijiet tal-cosplay. Tipo bis-serjetà, inta fl-għandek 30 sena, inta inti tilab bit-toys, inti tixxi kostum, it-toys u tixxi l-affarijiet, inti ser tipo hekk. Illum il-ġurnata rabbjan kien jiddu ritratt dalaf kemm nafu issa ġejt. L-ewwel du kontrik, u mbagħad isek tagħmel xi ħaġa, tkun ħabib tiegħek. Eżatt. Aw ma l-ewwel kulħadd jew li jgħidlek kontrik u jibda jgħidlek le dik ħażin. Mbagħad wara jaraw kemm. Jasek. Bad jiġu naqwa ħbieb. Literalment. Le, imma dawk kienu goals tiegħi, dik u charity. Jien iċ-charity dejjem. Rrid insaqsik issa sena nagħmel waħda ma' Comic Con fej kollabrajna flimkien. ħanamlu charity waqt Comic Con stess għal tad-dar tal-Providenza. Ġifieri ħajkun hemm Deadpool, ħajkun hemm Wolverine, ħajkun hemm nista' nsemmihom issa kollha kemm huma, ħajkun hemm Deadpool li huwa jien, ħajkun hemm Wolverine, ħajkun hemm Ladypool, ħajkun hemm Kidpool, ħajkun hemm X-23, ħajkun hemm ieħor
ma nafx jiġu smuxek, ma semmejnih Lazy Pool. U Dogpool u kol. Ma Dogpool mux nis. Għaxbat jkun hemm Baby Pool u Dogpool, ma dawk trid printi għamiltom jiena. Xorta, għal bider. Le, l-oħrajn. Għaxin nifollow L-oħrajn kollejntom fija, il-kostumi, ġiviri Wolverine minn raħat millux tal-lajtu l-Wolverine. Ġiviri, dak ma kienx meħjut minn għandi. Dak xtraħu, ġiviri ġiddar, ġizu banana, u ħareċ sura ta' nis. Ġiviri ranġajtlu l-padding, il-weathering, għattajtu, ġiviri għamiltlu l-ways għifdana. Lady Pool, Kid Pool u koll għamilt jemna l-ħodi. U ħatiprovaw t-kompetu fil-grupp, għax minna li xie grupp. Ma nafx kif jgħeda, pero zon ħalli ma ngref xuħomx. Ta' ċerita ħatkun ħajkun hemm dawk. Għara, Deadpool Wolverine ħajkunu żgur. L-oħrajn daw, jek għallu ma jifilħu xewek, ma nistax ngħidulhom ejjew bil-fors. Ħajkun hemm l-affarijiet merchandise ta' Deadpool li daw ħajkunu refill. Qed nitkellem ma' sponsors u kellmuna ħafna nies u ħajkun hemm ħafna affarijiet. Ġifieri chances minn ġo Comic Con mhux li tilbaħ oġġett wieħed, jaf hemm around 20 objects, 15 objects. Chances biex tidħol fiċ-charity ma titgħamel xejn ta' barra minn hawn. Jekk ħajkun hemm just an idea 20 Funko Pop ta' Deadpool u tħallas €1 donation, dik biskol ma rridu minnant dana, inti jett fit ċans li tirbaħ Funko Pop. Ritratti miegħi ma Dogpool, ma l-cosplay soħra, it's free, mux niċċarġi għal-ħat ma ritratti. Ġifi, what I'm asking, jek ħatati donation, nerġa terġa antik xaħġa jim bħala regal. Dawk il-flus, un-bat. Niġi ammonta total wieħed u Comic Con offrew li wkoll minnaħa tagħhom they round it up. Ġifieri mbagħad minna ħajmar ukoll għad-dar tal-Providenza. Jien mhux ħanuħu 1 cent, Comic Con mhux ħatuħu 1 cent, we're doing this for charity. So dik kienet il-main thing. Ġifieri dik u li bniedem ma sax tgħidlu m'intix kapaċi. Li nuri li aħna Maltin jekk kapaċi nagħmlu Amerikan, kapaċi nagħmilha jien. So, mistoqsija jiena. Mela, apparti Deadpool u Marvel u hekk, xemm iktar fandoms li joġbuk? Ara, Ninja Turtles huma Ninja Turtles huma Dik inti għamil tatu? Le, dik kienu għamlu jeli. Mbagħad kien iffirma li Kevin Eastman, konna tqajna miegħu. Konna tlajna l-Panzer, tqajna ma' Kevin Eastman. Panzer kien tej. Dik oħra, dik firma propja. Dik għandna l-istorja fuq l-episodju tiegħu. Dik il-propja. Illa. Ma għallinix tal-firma, ma? Le, għallinna. Tal-Panzer għawed, għamiltilu jien. Għalna tala l-convention, għalna għaddam jistana fil-Q u għalna isma, għalna jekk il-creator ma jkunx nice, daqsek, narmi kollu. Le, dikija, naf li għallina ta' tank u kolli. Ma għallinix li ġab firma u għamlu għatet. Mala, għanna l-videos da kienu għamlu għaf. Mela jien il-ċessat. Ġennin, Kevin Eastman baħares lejna. Maltese crazy people beda. U dik kienet Comic Con u hekk? Le, dik kienet oħra ta' blaħsieb. U dik kienet Lago di Como. Għanna, rajt, bil-Malta bdiet infittex fejn ħammur barra minn Malta. U għamilt in-nervi għax ma stax nitla l-Amerika, kien ħajkun hemm l-atturi tal-film tan-90, tal-ġederis tan-90. U iċċekkjajt l-aħħar website u nara kien hemm Kevin Eastman ġol Italja, aħbaġ, tipo Viċin. Viċin. U Kevin Eastman, il-raġel li krea Ninja Turtles, mux krejom, li kuma kien xu mannix li l-om. U ovvja, għaw Malta, il-mintitteti fuq Ninja Turtles, il-fors, mandekx fejdu. U batlu, għatlu ħanittilaw, tlu ma titlifix, tlu ma tejċe, tlu ma interessanix, tlu tlajna. U tlajna, għana tlajna ma jineb xikon, konna flokkijiet, Ninja Turtles, minn kull imkien. Kif wasannem? Dejna naraw nisbli suits, nisbli bagalvi. Ma kienx Comic Festival. U l-Panzer għedlu. Sperġajna ta' jebaw, se postaw ta' skont it-tikisu. Umbat niskopri li kienet waħda mill-iktar expensive art galleries. Convention li tista' tmur. L-nies bil-lenti u jħarsu lej il-pittura bil-lenti. U aħna konna blir ta' Ninja Turtles, t-shirt ta' Ninja Panzer bil-hoodies. Biex tidħol dik kif kienet ġifieri. Biex tidħol ħallafna €150. Le, forsi kienet differenti. Le, ġurnata ġitna €150 ma se jżbal. Markus ħaqata. Plus, umbat kena ħalsu 50 oħra kull signature li għamlina Kevin Eastman. Ġvini firma li 4 Turtles u l-video u ta' ideja kien għamli li bxiex. Umbat kont penġejtlu digital art u tajtu frame. Imma kienet event minn dak it-tip in-nies €15,000 picture jixxuha. Bil-lenti fitxu. So ma kienx Comic Festival? Le, it was fil-fatt jekk fitxa hija art gallery u kif stidnu? Għax u jagħmel art ukoll. Comic.
Ninja Turtles bdew mill-comics. Ija, ha. Ġifieri. It's art. It's art. Minn hemmhekk bdew, minn hemm beda kollox. Ella. U dik kienet esperjenza oħra talla, ġenninnieħ ġifieri. Le, Ieħor iġiblu l-croissants u jġiblu l-ilma l-panzer, ġenninnieħ, beda jarana jitħaw wistalla. U kienet fiskiro u ħagos. Eżatt, nanka ġifieri. Tiftakar panzer għalli għalek. Le, kienet oħra event tajba. I mean, sissa, Kevin Eastman għajt miegħu, Ryan Reynolds għajt miegħu, Hugh Jackman għajt miegħu, il-launchjaw dis-sena għal minn Marrakesh imma da fuq il-website nista' nsemmija, suppost. Ija, għamil nsemmu għamela li ġej dak. Ħajkun hawn Colossius, ġo Comic-Con. Ġo Comic-Con, issa wkoll. Għalija hija ġoħra of the bucket list. Firma oħra, fuq DVDs. Għadna ma nafx jekk inġelu xi firma li xikun media fuq l-isjut. Jekk jiktib li xi tip ta' quote. Jiktib fuck you. Iktar kikun jiktib li language għax hekk jgħidulhom. Imma sa naraw, I mean, looking forward biex niltaqa' miegħu. Naħseb li jkun fadal mbagħad Robert Downey Jr. Mela, the top. Jista' jkun hemm ċans pers li jkun ġo Dr. Doom, forsi jkun f'xi premiers ximkien. Jista' jkun. Għamma su ta' Dr. Doom, mela. La, Għandu bizzejer. Għandu xol. Uħlif tertis, għax biex narromu mistoqsija. Emizet fandoms li forsi t-rastijom. Tertis, Mandalorian u Marvel. U Mandalorian ma Star Wars jew ġis Mandalorian? Star Wars joġobni kollu, pero Mandalorian iktar. Tipo Mandalorian jekk qed nara series ta' Star Wars. Fim, mux ħanat il-kas. Ma Mandalorian laqtek. Jekk nara l-read ġej il-puppet fil-void, next. Action. Taf xtara forse l-animes, għamlu animes. Kolla tajbin. Imma Mandalorian baddejem, Mandalorian rajtu. Issa ġej il-cinema ta' ħaj joħorġ il-film. Issa fil-fat il-Mandalorian li għandi bħalissi jett ġol kaxxi. So issa dak eżempju joff juhu refurbishment skont kif joħroġ fil-film. U jerġa' jabdu kliden. Ġamorna bleeding bil-Mandalorian kon ġamort. Kienem Star Wars Day għandikun. Made the Fort built you. Made the Fort. Ġifiri kif joħroġ il-film Mandalorian nerġan namlu għal ġdida. U minn dak iż-żmien ġejrik, minn dak iż-żmien law tal-lim tissa ħafna fajt. So qed nittamal il-kulur nerġa' nġibu iktar crown. Kif ħajkun fit-trailer ukoll. So imma żgħid irid nagħmlu koti ħaġa fejn tibda koti. Ġax katlaħ kollu I mean il-ħwexek ma jibdluhomx jibqgħu l-istess. Hopefully. Ejk ma teħxinx, mela mhux tajb. Jien m'għandek ċans li ħan jeħxin. Wieħed minn dawn lucky fuckers. Għandek ma tapolus ma fera tajba. Jien nikol McDonald's kull jum jidirx fija. Mela imbagħad biex neħxien. Ista' ngħid xi ħaġa ma jgħidu li biex ma noqgħodx naqla l-ħara. Ma kemm ngħid this. Fuck you, Chris. Madonċi. Seriously. Ħanurikom xi ħaġa. U jenni u bieċa ċikkolata u 10 kilos dilaj minn. Għajna Walt Tif, Lorders, vera mandi xej kważi, ġin bekam Nord, onestament. Ħanurikom tijaj. La, mintu kol, enta dik ma tapos vera fakken tajba, bro, enti. Ot kem il-Burger King tara. La, men. Alright. La. Milek t-scroll, ja. Għat namel load more, għafas load more, għabadar biex għafas load more. Tittamel xie series ta' ġumateki. Għaw taħallu għaw kol ta' Kullim kien, għax isma li għapartinek, imma. Eżempju tfajla jinti bda fil-5 fil-ħodu xol. U jina mesal 4 fil-ħodu naħdem. Kjaqbad nġu mxħot naqlak ċina li għabis, u naqbad un-ordna take away. U spiċajt kull jum take away. Mux għetnejlek li tajjeb għax junk food li jwa imma. Għandek World Plus, Mala. Għax jek għettodna dak l-ammont World Plus ġek vera weird. 4 tijiem għorda għettun mutur naħseb. Tuk il-ġakket. Il-drivers drawni, jiġi għaj bjanki. U jiġi drawni. So. Mela, jena tijie vera baxxa, għobżomma vera baxxa jena. Like blikam mandi. Mela, għabba ma ħanaddu għal trivia, ħantuk trivia. Ma qabbel trivia, ħansaqsik mistoqsija taħra, issa you decide if you want to answer, jien xort ħannat il-answer tijaj. Mela, xti preferi? Il-cosplay competition ta' Comic-Con jew tal-Playcon? L-answer tijak dik. Jien ħanajt il-choice tijaj. Imma, int, right. Jien ħanajt il-choice tijaj koll, issa koll fil-versi. Għedhom kif inhuma. Playcon, eżempju, kellu l-park, kien ħafna sabiħ. Tal-bliħ. ħafna kien sabiħ, ġiviri sekk, tipo. Ta' barra, it was on that level. Pero kellu mbagħad ħaġa li mhux bitnix ġo dak il-park, jiena tkellem fuqi li kelli l-armi u kelli visor sewda fej daw li kun dirett fuqek. It was very dark. U ma tibdix tara, minn ġol visor ma bdejt nara xejn. Taqam il-park, ġifiri. Le, mux xħataqam il-park, xħataqam il-park, kienem 7 tarġit titmekom koll. Nsek kif kien taflek, Le, kien kbir, ġifiri, enormi.
Comic Con kien daqsxejn iżgħar. Però Comic Con kien iktar sempliċi, titla' minn naħa tinżel minn oħra, ma kienx l-affarijiet, imma mbagħad nerġa' tinsix. Comic Con u PlayCon hemm differenza waħda minn naħa tal-gvern u l-oħra mhix minn naħa tal-gvern. Jiġifieri Dik taffettwa da minn boot terba' minn nies li huma dilettanti li daw jekk taqbżulhom ma jridux jagħmlu iktar. Ma tsirx. Ma ssirx daqshekk. Jiġifieri mhux affarijiet fiha. Filmi, bħala competition, għasna fxaj, eżab jena toġobna ħafna u minn gerger fuq għaw minn maqbix miej, fuq il-judges. Jena il-judges barranin. I like You like them? I like them. Għax, ħalli l-ek ħagġa, inti meta jġġaġġak barrani, isek morten fuq. Tipo, kandek ġaġ barrani jġġaġġak. Tipo, il-level taħħom. Il-level taħħom ħajaraw. ċertu ġaġis mill-li jirawen fuq f'pajjiżhom ħajġaġġawk. Inti ismani tmur u tiġġaġġjak eżempju il-mod tal-kelma il-hooligan. Fuq rapping. U jġaġġak hemm hemm l-istess. Il-hooligan top aħjar minnu. Hooligan top. Kien wieħed milli kont inħobbhom disk, imma biex inġiblek l-idea. Fimt, so il-way tal-judges li kienet kollha barraninija toġobni ħafna. Ma nafx ngħidlek, ħa ngħidlek kif l-insta ngħid minnaħa ta' PlayCon. Kien hemm dik il-problema li dej Todd I cheated. Ġifiri. Ma biex maħħa għax tipo, I mean, jek ma tafx bniedem ma tistax tiġġaġġjah. So, minnaħa ta' Comic-Con ma kellix problemi. Ma dik kollu onur fil-verta, jekk jaħsbu mela tum fuq 500 spray. 300 għala kien. ħasbu li daqs kem kien tajjeb. Le, fil-fatt li għaluli. Le, għaluli. If it's really you made it, take it as a compliment. Ġiviri, ma dak il-ħin ma tkunx li tisma' dak il-ħin inkazzat. Mux għax inkazzat, għax still ġejt second overall. Ġiviri, mux qed ngħid li kont dajew xi ħaġa ħażina jew kontra jew, ġast qed ngħid x'ġara u ma ġarax. Ġiviri, anzi li kienet rebħet l-ewwel waħda Jade Aquilinek mis jizbal, vera kella cosplay sabiħ, ġvi għamlitu kella dragun maħħa u... Rajt, kella dak kella dragun, eżempju ħagġa li... Li libsa ta' boħe. Dik kollo xijam, dik kollo xijam. ħagġa li eżempju ma plejkom biex maħħa jien, sawa, li bħalissa iktar tara ritratti tijaj, eżempju l-belt hemm billboard, mhux billboard, hemm dak il-standi. Hemm stand bir-ritratt tiegħi. Reklamaw fil-competitions kien hemm ritratt tiegħi kbir, kien hemm I mean tipo all right, ma saqsini naqra. Mhux is-saqsini, jaqas xejn, però ma ngħidx laħaqni nkun hemm jien għax jien ġejt second. Jien bir-rispett kollu lejn kulħadd u mirid jieħu għalih, mirid jagħmel lil jrid. Jien għalija hemmhekk ġejt kellha jkun hemm. Għax jien ġejt l-ewwel, jien ġejt second. So kif issa tittella lili? Yes, le, fuq di għandek punt, you put promote the winner, ek. Nasa tafal fejn ma jista' jkun forsi użaw li għax il-kattru li għażilt inti. No. Ma mbagħad ma tibqax cosplay, jekk tiġi business. Għax you are attracting more people b'karattri li taf. Meta fil-vertaj ma rbaħx. Jinġi I came second. Hemm differenza. Vera. Inti x'taħseb inti? Ta' maraj fil-qasira x'għandna. Kiena tawwalta. Still ma ħriġ ma tilkom x'ansel. Ara. Ħabbat wejda. Asnaf, le vera asnaf, isma' dis-sena jien PlayCon mhux ħan ikkompeti, eżempju. Comic-Con biss ħan ikkompeti. Dak l-answer daqshekk. Ġifieri. Ħatilbes imma? Ejje, PlayCon le niżel xorta PlayCon, ġast mhux ħan ikkompeti imma. Li ħatilbes? Deadpool, Deadpool niżel. Tatrina assumi. Eżatt, l-aħħar waħda li għandek, mhux ħalbes tattu. Jekk xi jeans ġdid mhux tilbes l-antik. Għalek. Armejtu tattu? It-tum qatta. Għax it-tuħat il-templates tijaw ta' drab biex il-ġdid minn fuq. Għalek nibsu jien, ma Fatpool, you know? Ne, titħafni iktar materjal. Peterpool, eżatt. Eżatt. Mela. Infem, naħseb għalija fil-qasir. Kju kelli nerġa' nikkompeti, naħseb Comic-Con xorta, kif ħanamel dis-sena. I mean... Għalek. Inti. Jena. Fil-qasir, inti xinti. Mux ħanej daqsek, edda t-tellef. Mela, Comic-Con daw kwa kikujna, għax Comic-Con hemm il-wholesome vibe tagħhom, il-preferif. Mela ħanajt il-raġuni tiegħi, sorry ħantawal tikka żgħira. Mela ħna għalilna fil-qasir. Ħajamel xi sija. It's my podcast, I can do what the fuck. Jien il-President taw.
Insomma, mela, le, jina li personet, I would choose, kiku nażel il-Comic-Con, ta' falxiex, għax jina ħalli Comic-Con is li beda cosplay. Where it all started. Issa kettara, per eżempju, differenza bej l-FA Cup, minn u l-UEFA Cup. L-FA Cup ikolla dik id-naqa tradition taħħa. Ila għaddej 10 years, il-ħagġa li bdiet il-cosplay f'Malta, għandek dak id-naqra iktar preġu, jinnara iktar preġu. Avolja, again, il-Playcon il-showy, pa' Champions League, għandek il-stage enormi. L-iktar cosplay event sabiħ biex namlu għaxara, no offense ta' Comic-Con jħobbu nitnej li huma, imma pala sabiħ u għazbaħ bil-stage u da u f'partek. Imma pala preġu, jina li naħseb li cosplay Comic-Con u għazbaħ. Playcon għada d-dihla l-affar, naħseb last-year kienet l-għol wahda li tħalt fija jien. Ġifiri, għada t-bildja ruħa. Playcon jisa għada l-identity emmek jeda ma tibqa tibni. Eżatt. Ma Comic-Con was the first, so the first is always gonna be, mux the best, but it's gonna be like the best. Le, għandek il-nostalgia. Nostalgia taħħa. Jien niftakar Comic-Con fejn kien St. James Cavalier, kulħadd kien jilbes xorta u inti kont hemmhekk kont inniġendejek letteralment. Allura niftakar, ma nafx kienu jilbsu dak iż-żmien St. James Cavalier, imma kien hemm kien hemm komplet. Kien hemm wieħed jew tnejn kienu jilbsu, ma kien hemmx ħafna, so it was the first that started everything. Tal-aħħar, kieku ma kienx Comic-Con u dan nies li kompetu ġo fiha u mbagħad ibbildjaw l-affarijiet l-oħra kieku ma kienx hemm Comic-Con ma kien hawn xejn. Naturalment. Daqshekk. Għalek, so għalek naraħ iktar prestigious. Anka, same here. Ġifieri. Għana namlu trivia. Lesta trivia? Ibda. L-ewwel Michael Bay live action meta ħareġ l-imsena? Ta' Ninja Turtles? Ta' dak ma rajthom so Blood Dodge. 2011, 12? Ħażin. X'issejħu l-enemies ta' Ninja Turtles il-clan tagħhom? Foot Soldiers. Tajba. L-umu għas-city ta' Ninja Turtles fej jiexu, il-city. Xismu? New York City. Tajjeb. Fuq li channel il-kartun, mux il-ġdid ta' fej marbid il-channel, ma sax nida bil-Malti. Italjuno? Le. What network brought the Teenage Mutant Ninja Turtles back? Nickelodeon. Tajjeb. What TMNT villain is the discombobulated brain u għal-moħ? Krang. Tajjeb. L-imsena Deadpool l-ewwel wieħed ħareġ. 2006. Deadpool l-ewwel film ta' Deadpool. Sorry. Għazek, 2006, kompletamente. Xkuluru 2016. Ija, tajja. Għawat il-6. No. Għax naf li da. Naf li għaf, għalek. Ele blifsalt minn Ninja Turtles. Ejwa, dik il-trivja sieħbi. Mela, xinu l-kulur tal-met ta' Breaking Bad? Blue. Tajjeb. question. Xinu l-metal ta' Wakanda l-isem? Il-metal ta' Wakanda. Vibrant news ma dollix. Ġaba. Ħajdak ħazu nusuq, ma tafhomx, ma xorta. Xinu ma l-enemies tal-Autobots? Decepticons. Tajba. U xissejħu fakħan id-dan sajjena, xissejħu Goku, il-rejs tijaw? Nussejna f'men għalla Goku. Oh, guys. This a job. Disa ġab, le, ġab tajba ija. Le, wada ħazina. Taħna tajba. U ta' Deadpool. Tajba, Nickelodeon, Crank tajba u koll. 2016 ħazina, 2006, so ma s-sujilek. Met tajba, Vibranium, dasek. 7. 7 ġab, ma ta' 7 ġab. 7. Mela, ningrazzjawk tal-li ġejt maħna, triddajt l-ħarġi, komment il-fans, il-dar. Upcoming project. L-upcoming project ma nistanejt xej. Kif għattilom, I mean. Follow Chris. Jek min irrit jiffollow, jani jgħet fuq TikTok Chris Cosplays u Instagram Chris Cosplays u koll. Tarawni Comic-Con? Comic-Con tarawni jemżgu. Playcon ħankun emmek roaming around. Sawa. U nishtistu tiħdu ritrat? Le, ritratti bxej kullħat. So, għasek ma najdulom, rikol jihduħ. Tak probabli kunu mill-back minn from afar jibduħdu ritratti. Ġiri messaċ għatna lak minn faċċata. Broking. Bro. Minni, le, ifimni, mandiċ jena il-target jena ġejt ma kienix ċaġa li naqta għal-pinnis, anzi, et nuri li jek kapaċi namela jien, kapaċi namela jint. Għaxin l-istess affarijiet, minnaw wekku minnem, jinnexxieli, so għalfejn tle. Ta' qalbek minn xej. Daqsek.
Aħna ningrazzjawk ħafna. Massaġ tiegħek. M'għandix iktar xi ngħid. U sar ħin huwa jgħid. Le, ningrazzjawk ħafna Krista li ġejt. Vera thank you ħafna tal-li għat-tistadina dana. Tallimna ħafna fuq il-cosplay l-lum vera tallim taffariet li ma konċ nafhem. Ftit jemmejt fuq cosplay. ċala jisnaqbada. U le, xi darba neġa nġibu kien nitlu iktar fid-dalja. Jew tafx nagħmlu xi darba niġu hemmhekk jew hekk Nagħmlu forsi episodju hemmhekk. Le, mhux nagħmlu episodju, ġenni nġib l-equipment kollu. Nagħmlu feature. Simple episodju, feature. Issa, ismani, ħajkolli dak il-proġett ġdid la Ejja, u hemmhekk u waraw naħdem. Għax ħajkolli sections fejn kont niġi nifilmjat naħdem biex jintwera waraw hekk, so free ejja hemmhekk. Nagħmlu Importanti qabel joħroġ l-oġġett minn għandi tellgħu xejn. Mela, ngħidu l-daf. Ma l-likjajx, trust me, mhux ħana l-likjajna. Grazzi għal sponsors tagħna l-ewwel qed ningrazzjaw il-patrons tagħna li jisupportjaw na tinżewx. Jekk tiżidu patron by €2 €2 kum tinsaqsu biex tgħinuna nixtru apparat kif trajna xilġiet, għandna d-dawl, għandna l-microphones li ħanużawhom Playcon u Comic-Con ġejjin sew għax ħanamlu Vox Pops għalhekk ukoll biex kunu tafu exclusive nasib għadnija l-aħħar slejja ma nerġa' nfakrukom li Comic-Con ħajkonna mejda hemmhekk, ħajkonna l-merch tagħna jekk tixtruh, il-merch għadna mek xifniħx ħajkun, għandna xi t-shirt ta' Dwayne, għandna xi t-shirt li ġarajtuh imma updated u ħajkonna xi ħaġa ta' Malta Pop ukoll. So, jekk tridu tixtru u support jawna u ħajkunu cool u jkollok xi ħaġa Malti vera cool. Anyway, ningrazzja sponsors Planet Console tal-Geek Shop ta' Birkirkara, il-Solo Cafe naxxar li jipprovdilna l-kafe li għandi bżonn ieħor issa. Nibqa' naqgħa il-Mr. Beast Feastables MT, tinsewx tużaw promo code Multipop għal discount għal 10%, il-DCase Factory għal mobile phone cases u il-Patrick Prince għal printing li tridu daħajem na t-shirts u għaffartek. T-shirts, kollox. Il-merch basikament ħajkun minn għandu. Insomma, ningrazzjawkom, narawkom next time. Thank you, Chris. Thank you. Ciao, Marcos. Ciao. Għadġiba fuqna. Ciao, narawkom. Peace.